Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ħareġ jiftaħar li huwa ta' u qed isib l-appoġġ tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Huwa għamel dan f'intervista fuq ir-radju tal-Knisja f'mod oħra li tkompli tikkonferma il-ħakma li għandu Simon Busuttil fuq il-Partit Nazzjonalista. Meta Simon Busuttil kien kap tal-partit, kellu l-appoġġ sħiħ tiegħi kif naf illum għandi l-appoġġ sħiħ tiegħu. F'dawn l-aħħar ġimgħat l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li huwa fiċ-ċentru tal-klikka estremista nazzjonalista ingħata ħafna promozzjoni mill-partit li kien imexxi fejn fost l-oħrajn indirizza attività tal-Għaqda Repubblika waqt li kiteb żewġ artikli ta' opinjoni fuq it-Times. Waqt l-istess intervista il-kap nazzjonalista ġie mistoqsi wkoll jekk jiddispjaċihx li ma marx il-protesta tal-Għaqda Repubblika. Dan fid-dawl li kien hemm rabja mit-tmexxija tar-Repubblika fil-konfront tal-kap nazzjonalista wara li ma attendix din il-protesta. Madankollu, il-kap nazzjonalista spiċċa stieden lill-Għaqda Repubblika biex jattendu il-protesti li jagħmlu il-Partit Nazzjonalista. U nistieden lil kulħadd, inkluż ir-Repubblika, biex meta noħorġu n-nies la jkunu qegħdin jaqblu magħna fuq l-ixu jattendu. Fi kważi 3 kwarti intervista, il-kap nazzjonalista kompla bil-retorika tas-soltu fejn attakka lil kull min ma jdoqx il-qampina li jridu. Jien għamilta ċara li l-Avukat Ġenerali mhix qed tagħmel xogħla, m'għandniex il-fiduċja. Iżda l-kap nazzjonalista ma waqafx hemm, tant li ma eskludix li jressaq mozzjoni kontra l-Avukat Ġenerali. Ma neskludux nistgħu nagħmluha. Tul l-intervista komplet anke toħroġ fid-der il-pressjoni kbira u l-manuvri mill-kap nazzjonalista Bernard Grech u mill-fazzjoni estremista sabiex jaqtaw qalb Stefan Caruana milli jikkontesta għat-tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista. Dan biex l-eks segretarju privat tal-Olens Gonzi, Charles Bonello, ikun jista' jtellaq waħdu għal din il-kariga. Fil-fatt, Grech ma iddejjaq xejn jgħid li għandu l-għażla tiegħu f'tentattiv ieħor biex jaqtaw qalb l-istess Caruana. Fejn jidħol il-profil ta' min naħseb li huwa l-aħjar fil-mument, naħseb li l-kap tal-partit dak il-profil irid jesprimieh. Iżda il-kap nazzjonalista ma qafx hemm, tant li f'bott oħra fil-konfront ta' Caruana ma dejjaq xejn jgħid li mhux kulħadd tajjeb għal kollox. Kulħadd tajjeb, però mhux kulħadd tajjeb għal kollox. Dwar il-ksur sfaċċat tal-liġi mill-Partit Nazzjonalista fejn mindu Bernard Grech sal-kap ma ddaħlu l-ebda kontijiet finanzjarji għand il-Kummissjoni Elettorali, il-kap nazzjonalista issa farfar kollox fuq l-awditur. Naħa tagħna minna dak kollu li kien hemm bżonn nagħmlu. Il-kap nazzjonalista ġie mistoqsi wkoll dwar l-aħħar sondaġġi differenti li ġew ippubblikati il-ħadd li għadda. Madankollu, il-kap nazzjonalista insista li l-Partit Nazzjonalista miexi il-qudiem, tant li jrid il-mertu ta' dan. Ejjew nirrikonoxxu illi jekk partit imur lura jeħel il-kap. Jekk il-partit jimxi l-qoddim, il-mertu xi ħadd irid jieħdu. Jekk it-tort ħadu l-kap, il-mertu irid jieħdu l-kap ukoll.